Senjur, ftit oħra l-budget, ċed tistenna inti bħala ċittadin? Bomba. Qed nistenna, dak li qed nistenna jien. Xi ħaġa partikolari li tolqtok li forsi tixtieq li ssir? Nixtieq issir lilna l-pensjonanti iżinna xi ħadd mhux 58 cents. Bil-58 cents sa qas fl-iskun ħallew kartuna ħalif fil-ġimgħa. Budget ċed tistenna, Senjur? Iżidna ħejja, iżidna. Nistenna l-ġejt. Tarħos il-ħajja da bżora ta' kuljum diku. Mel-budget ma ngħid. Nixtieq li kieku forsi daqsxejn il-pensjoni tkun daqsxejn aħjar. Li jgħin il-nis komuni. Il-batuti. Il-nis ta' mux il-senjur, għax il-senjur għandu mimnej. Jien ngħid għalija l-pensjoni tiegħi baxxaw. Nistenna li tiżdied. Mhux hekk. Il-ħajja naqru għal-jum. Pensjonant, ġifieri, nispera l-pensjoni tiegħi tibqa' minnu l-laħaq mal-għoli tal-ħajja, qed tifhem, u ma l-ewwel xaffajt tal-ikel, and so on, dak li nispera, fimt? U man għandu paga li tlaħħalu. U nispera wkoll li hemm xi ħaġa ekstra għal dawk in-nies li għalaw minimum wages hux. Peress li l-għoli tal-ħajja huwa ftit. Il-58 mhumiex flus dawk. Aħna għamil ikun pensjonant kif jiena jien bil-marra ġifieri. L-ewwel li ġek moħħok huwa titjib fil-pensjoni. Għax għas-senet kemm għandax kieku titlob għalija żgur, tistenna li titjib. Nistenna li titjib bis-serjetà. Kollox sew, kollox tajjeb. Ħalla ħazzina teħ fl-ħar ta' xar, ġifieri għandna tenħallasu. Naħseb sammalu tajjeb għax kollox fuq rubini għaddej bħalissa. Aħna ċafxi rridu l-anzjani jaħseb fina, għassa nispiċċaw mutu bil-ġuħu.